Il-Kap Eżekuttiv tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta Allen Borg ħabbar espansjoni infrastrutturali fl-ilvant tal-ajruport li jiġi innaħa fejn hemm is-sala ta' tluq. Dan se jiġi finanzjat permezz ta' fond li jagħmel parti mill-programm ta' investiment 2025-2029 ta' 345 miljun euro. Is-Sur Borg saħaq li b'dan it-tkabbir il-faċilitajiet se jiġu rdoppjati. Dan l-investiment huwa wkoll dedikat biex inkunu nkabbru is-circulation space ukoll fl-areas ta' departures, ġifiri fejn l-sala ta' tluq essenzjalment, u ħankun nżidu wkoll hemmhekk 6 gates oħra biex ikun nistgħu niffaċilitaw it-throughput u wkoll areas kummerċjali fejn ukoll nistgħu ntejbu l-esperjenza ġenerali tal-passiġġieri. Il-terminal se jkun qed jitkabbar b'6,000 metru kwadru u bekk se jkun hemm aktar spazji għal gates, check-in desks u jakkomoda aktar passiġġiera. Aktar minn hekk it-terminal se jkun maqud direttament ma' Park East parkeġġ li ġie inawgurat fl-2020. Il-Kap Eżekuttiv qal li l-proġett huwa mistenni li jibda lejn l-aħħar tas-sena hekk kif hemm proċess ta' applikazzjoni kif ukoll li tiġi pubblikata sejħa tal-offerti għall kuntratturi. Ċarament dan huwa proġett kbir, m'għandniex illussu li l-airport nagħlquh u nerġgħu niftħuh kieku l-affarijiet ikunu ħafna iktar sempliċi. U allura ħana nkun nagħmlu mill-aħjar li nistgħu biex il-disturbances, l-inconvenience li jkun hemm għall-passiġġieri waqt dal-proġett ikun qed iseħħ nżommu meta absolut minimum. Matul il-konferenza l-aħbarijiet is-Sur Borg qal li wħud mill-proġetti li se jitlestew din is-sena jinkludu dak tal-Apron 8 South li se jżid il-kapaċità tal-parkeġġ għal ajruplani b'40% kif ukoll it-tkabbir tat-terminal lejn in-naħa tal-punent li se jitkabbar b'1500 metru kwadru. 24 miljun mill-programm se jkunu qed jiġu investiti biex l-ajruport ikun jista' jilħaq il-miri ambjentali tiegħu, inkluż biex jilħaq in-newtralità karbonika. Dan jinkludi l-installazzjoni tal-5 impjant fotovoltaiku li se jirdoppja l-kapaċità tal-ajruport li jipproduċi enerġija nadifa u li mistenni jkun ikkummissjonat fit-tielet kwartal 2025. Intant 120 miljun euro se jkunu investiti fuq imnut u proprjetà u 200 miljun euro fuq l-operat tal-ajruport. Waqt l-istess konferenza tkellem id-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu Ian Borg irrimarka li l-investiment infrastrutturali huwa pass importanti għall pajjiż biex kompli jtejjeb il-prodott turistiku. Qal li l-investiment huwa fl-interess komuni tal-imsieħba soċjali kollha, inkluż l-awtoritajiet, is-settur privat u l-komunitajiet.